Għal xi raġuni jew oħra, in-nies ta' żmien it-tempji sparixxew mill-Gżejjer Maltin. Wara xi żmien tfaċċaw fuq il-Gżejjer Maltin in-nies ta' żmien il-Bronż. Żmien il-Bronż huwa l-perjodu mis-sena 2000 qabel Kristu sa madwar is-sena 800 qabel Kristu. L-istil ta' ħajja ta' dawn in-nies kien differenti ħafna minn dawk ta' żmien it-tempji. Dawn kienu nies imħarġa fl-arti tal-gwerra, kienu jgħixu fil-ħula fortifikati u kienu jaħarqu l-mejtin tagħhom flok jidfnuhom. F'dan il-perjodu, it-tempji megalitiċi spiċċa l-użu tagħhom u kulturalment in-nies tal-perjodu tal-Bronż qatt ma laħqu il-livell għoli ta' kultura li kienu laħqu dawk ta' qabilhom. Dawn kienu popli gwerrieri li kienu jistennew xi ħbib minn barra u għalhekk kellhom iwaqqfu l-abitati tagħhom fuq għoljiet li kienu joffru difiża aktar faċli. Fejn kien jinħtieġ, kienu jsaħħu id-difiża naturali billi jibnu swar artifiċjali bħal dak li jeżisti ġewwa Borġ in-Nadur. Dan is-sur difensiv kellu għamla ta' nofs ċirku u nbena minn blokki tal-ġebel tal-qawwi ta' daqsijiet differenti u bla sura, minn suġin flimkien bit-teknika antika imsejħa ċiklopika. Għall-istess raġuni kellhom jarmaw ruhom bl-armi tal-metall bħas-sjuf tal-bronz li nstabu fiċ-ċimiterju ta' Ħaltarxien. Fil-waqt li n-nies tat-tempji bnew it-tempji ta' Ħaltarxien, dawk ta' żmien il-Bronż difnu iġsma maħruqa fl-istess tempji. Mela fi żmien il-Bronż, it-tempju ta' Ħaltarxien intuża bħala ċimiterju. Madankollu kien inbidel ir-ritwal ta' tfin. Fi żmien il-Bronż, in-nies issa bdew jiġu ikkremati. B'hekk wara li persuna tmut, il-ġisem kien jiġi maħruq u l-irmiet flimkien ma' xi biċċiet tal-għadam kienu jitpoġġew ġewwa reċipjenti. Dawn ir-reċipjenti kienu mbagħad jitqiegħdu taħt dolmen. Żgur allura li dawn in-nies kienu jgħixu fi żminijiet pjuttost imqalba. L-evidenza arkeoloġika turi li l-kremazzjoni tal-mejtin kienet issir fl-istess post għaliex uħud mill-megaliti urew traċċi ta' ħruq kontinwu kif fil-fatt insibu ġewwa t-tempji ta' Ħaltarxien. Il-ħajja tan-nies fi żmien il-Bronż kienet ferm differenti minn dik ta' żmien ir-Ram jew aħjar ta' żmien it-tempji. Kif kienu differenti dawn iż-żewġ perjodi? Nieħdu eżempju mill-fuħħar li sibna, iżda mhux biss. Bħala fdalijiet ta' żmien ir-Ram għandna l-istess tempji megalitiċi. In-nies li jgħixu fuq il-Gżejjer Maltin fi żmien il-Bronż min-naħa l-oħra ħallewlna armi, skieken u fuħħar nieqes mit-tiżjien u wiċsma ta' mejtin kremati li ġew maħruqa wara l-mewt. Il-fuħħar ta' dan iż-żmien huwa normalment ikkaratterizzat minn mottivi astratti jew ġeometriċi. Jekk niġbru il-fdalijiet kollha ta' żmien il-Bronż f'Malta, insibu illi l-postijiet prinċipali li kienu marbuta mal-fdalijiet ta' dan iż-żmien
huma dawn li ġejjin. Borġ in-Nadur li jinsab fil-limiti ta' Biżebbuġa, il-Baħrija, il-Marfa, il-ħodba ta' San Martin, iċ-ċimiterju ta' Ħaltarxien kif ukoll in-Nuffara li huwa sit iffortifikat ġewwa Għawdex. L-ewwel post li ser nitkellmu fuqu huwa Borġ in-Nadur. Fuq l-għolja ta' Borġ in-Nadur fil-fatt kien inbena tempju. Dan it-tempju megalitiku huwa maqsum f'erba' taqsimiet li jmur lura għaż-żmien tat-tempju ta' Ħaltarxien, jiġifieri bejn is-snin 3000 u 2500 qabel Kristu. In-nies ta' żmien il-Bronż użaw dan it-tempju u ħdejh bnew ukoll postijiet ta' abitazzjoni. Tħaffru ukoll bjar jew kif nafuhom bħala silos fil-blat sabiex fihom jiġi maħżun il-qamħ kif ukoll ikollhom riservi tal-ilma. Madwar dan il-villaġġ żgħir inbena wkoll ħajt difensiv li kien għoli xi 4 metri u nofs. Mela x'sibna ġewwa Borġ in-Nadur? Sibna postijiet ta' abitazzjoni, pedamenti ta' għarajjex, bjar jew aħjar silos biex jaħsnu fihom, kartrazz u anki ħajt difensiv. Dawn il-fdalijiet juru li dan is-sit kien użat ħafna fil-perjodu ta' żmien il-Bronż. Illum dan is-sit u speċjalment it-tempju huwa mitluq u fi stat ta' abbandun totali. Bosta ġebel ġie mxerred fil-viċinanzi, kif ukoll intuża sabiex jinbnew ħitan tas-sejjieħ li jidher sal-lum. Apparti Borġ in-Nadur, sibna wkoll fdalijiet interessanti ta' żmien il-Bronż ġewwa l-Baħrija. Dan ir-raħal tipiku tal-aħħar parti ta' dan il-perjodu instabu diversi evidenzi propju fil-limiti tiegħu. Dak iż-żmien il-Baħrija x'aktarx li kien raħal żgħir ta' bdiewa u l-fuħħar li nstab hemm juri r-relazzjoni jew l-influwenza li dawn in-nies kellhom ma' komunitajiet kontemporanji ġewwa Sqallija u probabbli anka l-Italja t'isfel. Huma ħafna l-fdalijiet li nstabu ta' żmien il-Bronż fis-sit tal-Baħrija. Fil-Potter's Cave instab fil-fatt fuħħar nofsu maħdum. Dan jindika li ġara xi ħaġa biex il-ħajja waqfet hekk ħesrem f'daqqa. Setet probabbilment faqqet xi epidemija jew inkella seta' kien hemm xi invażjoni. Fil-fatt, hemm perjodu fejn f'Malta m'għandniex ħiel ta' abitanti. Wara dan il-perjodu tfaċċaw f'Malta il-Feniċi. Fil-Baħrija instabu wkoll silos u riservi tal-ilma imqattajn fil-blat. Instabu wkoll xi armi bħal stalletti u anke mazzezz. Forsi l-aktar fenomenu kbir ta' żmien il-Bronż huma l-kartrazz jew kif nafuhom bil-Malti ir-raddi tar-roti. X'kienu dawn? Kif oriġinaw? Ftit li xejn għandna informazzjoni, allura nistgħu biss nofru xi teoriji. Il-kartrazz mhumiex naturali, iżda żgur li jiffurmaw bl-intervent tal-bniedem.
Ħaġa oħra hija illi l-kartrazz dejjem insibuhom paralleli ma' xulxin b'xi metru bogħod bejniethom. Probabbli ir-raddi iffurmaw ruhom u l-blat ittiekel b'xi mezzi ta' trasport, jew waqt il-ġar ta' ġebel jew inkella ta' oġġetti tqal. Hemm minnhom sempliċi dawn il-kartrazz li ssibhom maħduma tnejn. Iżda mbagħad hemm oħrajn illi jgħaddu minn fuq xulxin u jiffurmaw bħal qisa xibka. L-esperti jaħsbu illi dawn il-kartrazz huma l-fdal tal-ewwel sistema ta' trasport. Fuqhom se tanġar xi ġebel jew oġġetti tqal skont l-opinjoni tagħhom. Jidher li dawn il-kartrazz huma b'xi mod assoċjati mal-barrieri. Fejn hemm il-kartrazz hemm ċans li wieħed isib fil-qrib barrieri kemm regolari kif ukoll irregolari tal-wiċċ. Għalhekk, b'dawn iċ-ċirkustanzi jidher li dawn il-kartrazz kienu jintużaw sabiex jinġarru l-ġebel li kien jinqata' propju minn ġol barrieri. Hawn Malta għandna diversi evidenzi ta' kartrazz. Instabu kartrazz fil-Menzija li llum nafuh bħala San Ġwan, instabu wkoll ġewwa Clapham Junction li jinsab qrib il-Buskett, kif ukoll f'Binġemma. Il-mepa skedat il-kartrazz tal-Menzija bħala sit arkeoloġiku importanti ħafna. Għalhekk huwa importanti li nippreservawhom u ma jsirx bini bla doċċ li jwassal għal qerda tagħhom. Barra mill-kartrazz hemm aktar evidenzi interessanti ta' żmien il-Bronż fosthom id-dolmen u l-menħir. Dawn iż-żewġ strutturi huma meqjusa bħala fdalijiet li propju jispikkaw f'dan iż-żmien partikolari. Nistabu ħafna minnhom imxerdin mal-Gżejjer Maltin. Insibu fdalijiet ta' dolmen pereżempju f'Whitty Line, kif ukoll ħal-Far u anke f'Taċenċ ġewwa Għawdex. Id-dolmen nistgħu niddeskrivuha bħala ħaġra minduda li jisserraħ fuq ħaġar ieħor. Dawn jidhru li kienu monumenti funerarji li taħthom kien jitqiegħed l-irmiet tal-mejjed. Eżempji ta' dolmen instabu wkoll fix-xlokk tal-Italja li huma simili bħal dawk ta' Malta. Min-naħa l-oħra, il-menħir hija ħaġra kbira li tkun f'pożizzjoni wieqfa. Eżempji simili ta' menħir instabu għal darb'oħra ġewwa xlokk tal-Italja, partikolarment fir-reġjun ta' Otranto. Fost l-isbaħ eżempji ta' menħir li instabu f'Malta hemm dawk ta' ħal-Far, hemm ukoll ta' ħal-Kirkop u anke tal-Qala ġewwa Għawdex. Dawn huma magħrufa aħjar bħala l-ħaġra l-wieqfa. Jista' jkun li dawn l-istess menħir kellhom l-istess użu għad-dolmen. Finalment, fi żmien il-Bronż, sibna wkoll il-cairns. Din kienet tkun kamra ovali u borġ ġebel mibni in-naħa tan-nofsinhar tagħha. X'aktarx li madwar dawn il-cairns kienu jsiru xi riti waqt it-tfin.
Mela din l-istruttura probabbilment kienet isservi għat-tfin tal-fdalijiet maħruqa tal-mejtin. Ġewwa Malta l-isbaħ eżempji ta' cairns li nsibu jinsabu ġewwa wied moqbol li jinsab fil-limiti ta' Ħalfar u Żurrieq. Hija stramba ħafna kif fl-istorja ta' Malta bejn dan iż-żmien il-Bronż li għadna kif semmejna sa qabel ma tfaċċaw f'Malta il-Feniċi kien hemm perjodu pjuttost twil fejn ma sibna l-ebda ħiel ta' abitanti ġewwa pajjiżna. X'ġara min-nies ta' żmien il-Bronż jibqa' misteru sal-lum. Forsi b'sejbiet arkeoloġiċi ġodda jista' jkun illi l-qudiem ikollna aktar indikazzjonijiet ta' x'seta' ġara b'dan iż-żmien.